Il-Gvern kompla jsaħħaħ l-aċċess għat-testjar ġenetiku fil-qasam tal-IVF billi wessa l-lista ta' kundizzjonijiet eleġibbli għat-test magħruf bħala PGTM bi 17 il-kundizzjoni oħra. Il-proċedura volontarja tippermetti lil ġenituri prospettivi jevitaw li jgħaddu kundizzjonijiet ereditarji lil uliedhom. Skont il-Gvern dan il-passi wetta weda elettorali oħra fil-qasam tal-IVF. It-tħabbira saret waqt żjara tal-Prim Ministru Robert Abela fil-Klinika tal-Assisted Reproductive Technology, ART fil-qosor, u l-laboratorju tal-IVF l-Isptar Mater Dei. Hawnhekk ram il-qrib ix-xogħol li qed isir biex iktar persuni u familji ikollhom il-possibilità li jsiru ġenituri. U għaltaqgħu wkoll ma' tobba, infermiera, wiebel u speċjalisti fl-embrioloġija u jingħata spjegazzjoni dwar l-istadji differenti tal-proċess tal-IVF mill-ħażna tal-embrijuni sal-proċeduri fil-laboratorju. Għażjara kienu preżenti wkoll id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Ian Borg u l-Ministru għall-Ugwaljanza u d-Drittijiet Ċivili Rozjan Kutajjar. Il-Prim Ministru Abela qal li wara li t-test tal-PGTM iddaħħal fl-ewwel mitjum tal-leġislatura li għaddiet, issa l-Gvern qed ikompli jwessa l-lista ta' kundizzjonijiet illeġibbli għat-test. Spjega li dan se jagħti opportunità li l-iktar koppji jsiru ġenituri waqt li jagħtihom iktar serħan il-moħħ dwar is-saħħa u l-kwalità tal-ħajja ta' wliedhom. Żied li dawn il-bidliet se jnaqsu wkoll il-burokrazija fil-proċess u jkomplu jsaħħu servizzi iktar modern imsejjes fuq l-aħħar avvanz fix-xjenza u mediċina. Dr. Abela qal ukoll li Malta kisbet riżultati ogħla mill-medja Ewropea kemm fit-trattament tradizzjonali tal-IVF kif ukoll f'dawk bl-użu ta' donor sperm u donor oocytes. Żied li matul is-sena li għaddiet twildu rekord ta' 254 tarbija permezz tal-IVF fil-waqt li minn mindu bdew jingħataw is-servizzi tal-IVF Malta twildu aktar minn 1000 tarbija. Dr. Judith Mifsud hija speċjalista fl-IVF. L-Art Clinic noffru diversi servizzi għal dawk il-persuni jew il-koppji li jkunu qed ifittxu biex ikollhom it-tfal u noffru wkoll servizzi għal persuni li jkunu jixtiequ jippreservaw il-fertilità tagħhom. Il-vjaġġ jinbeda minn referral fejn imbagħad isiru l-investigazzjonijiet u d-dijagnożi u nimxu mal-pazjent sakemm ikollu trattament meħtieġ li jista' jinvolvi trattamenti tal-ewwel grad jew trattamenti avanzati bħall-IVF. Fit-tmiem iż-żjara, il-Prim Ministru Robert Abela sostna li l-Gvern se jkompli jinvesti fil-mediċina riproduttiva biex iktar familji jingħataw tama, appoġġ u opportunitajiet ċierqa biex isiru ġenituri. U rringrazzja wkoll lill-professjonisti kollha għad-dedikazzjoni tagħhom kif ukoll għall kura speċjalizzata li jagħtu ta' kuljum lill-pazjenti.